Nhar il-Ħadd mal-Gazzetta Il-Mument se jkun qed jinbih magażin speċjali brabta mal-Ewro 2020 li ser tibda nhar il-ġimgħa li ġej. Dan il-magażin b'kitba tal-kap tat-taqsima Sports Tanet Television Christian Micallef se jkun qed jagħti ħarsa lejn it-timijiet kollha li se jipparteċipaw f'dan it-turnament, kif ukoll intervista esklusiva ma' Giorgio Marchetti li huwa l-Viċi Segretarju Ġenerali tal-UEFA. Micallef tkellem dwar dan il-magażin waqt il-programm NetLife fejn fost l-oħrajn elenka li dan se jkun magażin oriġinali u uniku għaliex huwa miktub bil-Malti. Dan huwa kontenut b'materjal autentiku Malti, m'hemmx copy and paste, mhux bl-Ingliż, m'hemmx translation. Huwa magażin li kull artiklu kien ħadli ammont konsiderevoli ta' ħin eżaġerat fejn primarjament morna għad-dettall. Hemm artiklu dwar kull team. Ovvjament artiklu fejn jispjega eżatt it-team minn fejn beda l-avventura tiegħu f'din il-kwalifikazzjoni għall-Euro 2020. Intant minn nhar it-tlieta fuq Net Television eżatt wara l-aħbarijiet tas-7 se jkun qed jittella programm brabta mal-Euro 2020 kif ukoll wieħed jista' jsegwi l-aħħar aġġornamenti brabta ma' din il-kompetizzjoni fuq is-sit netnews.com.md.